Kif intom? Illum qed nitkellmu fuq il-parabola tas-Samaritan it-tajjeb. Tinsewx tafsu like u subscribe. Grazzi li jissegwuna. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. Mose kellem lill-poplu u qal: il-mulej jifraħ bik u jagħmel il-ġid minnek jekk int tisma' l-kelma tal-mulej Alla tiegħek u tħares l-ordnijiet tiegħu u l-liġijiet miktuba fil-ktieb ta' din il-liġi. Jekk terġa' lejn il-mulej Alla tiegħek qalbek kollha u bruħek kollha. Din il-liġi li qiegħed nagħtik illum mhijiex tqila għalik u anqas il-bogħod minnek. Mhijiex fis-sema biex inti tgħid min se jitla'lna s-sema jġibilna u jsemmaħilna u nagħmluha. U anqas ma jilem mill-baħar biex inti tgħid min se jmur lem mill-libra u jġibilna u jsemmaħilna u nagħmluha. Imma din il-ħaġa irribek sewwa f'ommok u f'moħħok biex tagħmilha. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej jisewwa u tgħallem lil min ma jafx. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u jdawwa l-għajnejn. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' l dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msettqa kollox. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Eżes mid-deb l-aktar fin. Oħla mill-lasel u mill-qtar tax-xeda. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lil-Kolossin. Ħuti, Kristu hu x-xbija ta' Alla li ma jidirx. Il-kbir fost il-ħlejjaq kollha. Għax fih kien maħluq kollox, fis-sema u fl-ard. Dak kollu li jidher u dak kollu li ma jidirx. Troni u ħakmiet, prinċipati u setat. Kollox bih u għalih kien maħluq u li hu qabel kollox u kollox fih qiegħed iżomm. U r-ras tal-ġisem li hu l-Knisja u li hu l-bidu, il-kbir li qam mill-imwiet sabiex ikun hu l-ewwel f'kollox. Hekk Alla oġbu li tammar fih il-milja kollha. Biħalla oġbu jerġa' jħabbeb kollox miegħu, bid-demm tiegħu imxerred fuq is-salib, ġib is-sliem permezz tiegħu fis-sema u fl-ard. Allelujja, allelujja. Il-kliem tiegħek mulej huwa spiritu u ħajja. Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem. Allelujja, allelujja. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, iqum wieħed għaref fil-liġi u biex iġarrab lil Ġesu staqsih: Mgħallem, x'nagħmel biex niret il-ħajja ta' dejjem? Qallu Ġesu: fil-liġi x'hemm miktub? Int x'taqra fiha? U dak wieġeb: Int għandek tħobb il-mulej Alla tiegħek b'qalbek kollha u b'ruħek kollha, bil-qawwa tiegħek kollha u b'moħħok kollu u lill-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Qallu Ġesu: Sewwa weġibt, għamel hekk u tgħix. Iżda dak biex juri li kellu raġun qal lil Ġesu: U l-proxmu tiegħi minhu? U Ġesu raġa' qabad jgħidlu: Wieħed raġel kien nieżel Ġeriko minn Ġerusalemm u waqaf idejn il-ħallelin. Dan niżżoh biċruh bis-swad u telqu u ħallewh nofsu mejjed. Inserta kien nieżel qassis minn dik it-triq u raħ. Għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Hekk ukoll wieħed Levita meta wasal hemm u raħ għadda minn mal-ġenb u baqa' sejjer. Imma kien għaddej minn hemm wieħed Samaritan. Wasal ħdeh, raħ u tħassru. Resaq lejh, dewwilu l-ġrieħi biż-żejt u l-imbit u rabatomlu u imbagħad tellew fuq il-bima tiegħu. Waslu f'lukanda u ħaħsibu. L-għada ħareġ biċċtejn flus. Tawhom lil tal-lukanda u qallu: Ħsibu, jekk tonfoq xi ħaġa iżjed, irroddilek jien meta nerġa' ngħaddi. Minn dawn it-tlieta, int min jidhirlek li ġib ruħu ta' proxmu ma' dak li waqaf idejn il-ħallelin? Min ħenna għalih? Wieġbu dak? Qallu Ġesu: Mur
u għamel hekk int ukoll. Illum nissemgħu waħda mill-aktar parabboli famużi ta' Ġesu, il-parabola tas-Samaritan it-Tajjeb. Hija storja dwar minnu Ġesu u dwar kif għandna nittrattaw lill-oħrajn. L-ewwel nisimgħu kif raġel kien nieżel minn Ġerusalemm għal Ġeriko. Ġerusalemm hija simbolu tal-belt it-tajba, il-belt ta' Alla. Li tħalli lil Ġerusalemm biex tmur Ġeriko mhix ħaġa tajba? Aħna kollha nixbħuh lil dan ir-raġel nimxu triq il-ħażina, triq perikoluża, nagħmlu deċiżjonijiet ħsiena. Imbagħad ir-raġel jispiċċa misruq. Il-ħallelin sawtuh u ħallewh hemm nofsu mejjed. Id-ġnub iġibna nofsna mejtin, isna stunjati minn ġewwa. Lil dan ir-raġel jilmħuh Qassis u Levita, imma ma jagħmlu xejn. Dawn in-nies huma mexxija reliġjużi, imma lir-raġel ma jgħinuhx. Għaliex le? Il-Lut kienu jemmnu li jekk imissu ġisem mejjed kienu jispiċċaw ritwalment imniġsa. Imma fil-parabbola, il-Qassis u l-Levita manki morru jiċċekkjaw ir-raġel kienx mejjed. Sempliċement qasmu għan-naħa l-oħra. Derilhom li kellhom ħwejjeġ aktar importanti x'jagħmlu band oħra. Ma kinux qed iġibu ruħhom ta' mexxija tajbin meta ħallew lir-raġel imut mal-ġenb ta' triq, baqgħu sejrin fid-direzzjoni l-ħażina, bogħod minn Ġerusalemm. Imbagħad wieħed Samaritan jilmaħ lil dan ir-raġel. Il-Lut u s-Samaritani ma kinux jitħamlu, imma s-Samaritan dewwa u nfaxxa lir-raġel. Ġesu hu bħas-Samaritan tiġi ħnina minna, jiġi għandna fid-dnub tagħna u mhux id-dnub tagħna jħobb imma lilna. Fl-aħħar, is-Samaritan ħalli ir-raġel f'lukanda u ħallas lil sit il-lukanda biex dan joħsiebu. Ġesu jħallas għal dnubietna bil-mewt tiegħu fuq is-salib. Hekk fdina. Issa ejjew niftakru l-mistoqsija tal-bidu x'kienet. Il-proxmu tiegħi minu? Permezz ta' din il-parabbola Ġesu qed jgħidilna li kulħadd hu proxmu tagħna, speċjalment dawk li huma fil-bżonn. M'għandniex nevitaw lin-nies u l-problemi tagħhom sempliċement għax ma jaqblilniex. Għandna nersqu lejhom bl-imħabba fi qlubna u nittrattawhom bit-tieба. Aħna msejħin biex inkunu bħal Ġesu is-Samaritan. Aħna msejħin inkunu proxmu tajjeb. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!